U ċar li għal ta' Stewart Healthcare l-ewwel li jgħod u kemm se jaqilgħu flus, żgur mhux il-pazjenti jew l-impjegati tal-isptarijiet li qed imexxu. Din is-sensazzjoni ġenerali fost dawk mill-quta minn azzjonijiet industrijali li ilhom għaddejjin kważi ġimgħa fost il-carers tal-isptar Kering Grek, sptar pubbliku li grazzi għal gvern laburista l-ewwel spiċċa fidejn tal-Vitals u issa fidejn ta' Stewart. Rapporti dwar l-azzjonijiet industrijali kienu konfermati ma' Net News minn Paul Paċ, il-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel, u konfermaw wkoll il-ħsibijiet tan-nies li tmexxija ta' Stewart moħħa biss kemm se taqla flus meta spjega li minkejja li l-azzjonijiet industrijali ilhom għaddejjin kważi ġimgħa ta' Stewart laqqas biss samlu kuntatt mal-MUMN biex jippruvaw jirratifikaw is-sitwazzjoni. Paul Paċ spjega li tmexxija ta' Stewart ma jridux jipprovdu biżejjed carers biex skont it-talba tal-ispeċjalisti jingħata servizz individwali. Minħabba dan il-fatt, il-pazjenti li ma jkunx hemm carers għalihom qed jitħallew fis-sodod. Il-President tal-MUMN kompla li l-carers ma jistgħux jaċċettaw li jkollhom magħhom aktar minn pazjent wieħed f'ħin wieħed, anke minħabba li fl-eventwalità li jiġri xi ħaġa ir-responsabilità legali taqa' esklusivament fuq il-carer. Paul Paċ appella lill-Gvern biex intervjeni fis-sitwazzjoni anke għax fi kliemu ta' Stewart qed jipprovdu servizz ħafna aktar inferjuri minn dak provdut mill-Istat. Id-direttivi tal-MUMN kienu oriġinarjament daħlu fis-seħħ f'nofs is-sena, iżda twaqfu għax it-tmexxija ta' Stewart żiedu l-carers. Iżda la darba twaqfu d-direttivi, il-carers reġgħu tnaqsu u l-problema reġgħet waqgħet fuq il-pazjenti u l-impjegati tal-isptar.